L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ma taqbilx mal-Gvern li jdaħħal it-tieni pilastru biex issaħħaħ il-pensjonijiet. Tali deċiżjoni qalet l-MA tfisser aktar piżijiet għal ħaddiema u min iħaddem u konsegwenza hekk tista' tħalli effetti ekonomiċi. Jekk hemm il-darba jeħtlu fis-seħħ dawn il-pjanijiet, l-MA tbassar li aktar nies jitilfu l-impjieg tagħhom mis-settur privat. L-MA qalet li l-pensjonijiet jissaħħu biss jekk tissaħħaħ il-parteċipazzjoni tan-nies fid-dinja tax-xogħol u bekk jissaħħaħ l-ewwel pilastru. Hija qalet li s-sistema kontributorja ta' bħalissa għandha tiġi riformata b'tali mod li l-individwi li jħallsu jkunu jafu li taħallsu għal pensjoni tagħhom stess. B'dan il-mod ukoll qalet l-MA jissaħħu l-pensjonijiet ta' bħalissa u jkun garantit għejxin diċenti għal pensjonanti. Hija qalet li dan il-fond għandu jitmexxa mis-settur privat. Fl-istqarrija tagħha l-MA qalet li s-saħħa għandha tibqa' b'xejn. Is-sostenibilità tal-pensjonijiet reġgħet telet fuq l-aġenda wara li ftit tal-ġimgħat ilu l-Unjoni Ewropea proponit lil pajjiżi membri biex iżidu l-età tal-irtirar. Liema proposta l-Prim Ministru diġà qabel magħha l-istess bħalma għamel Tonio Fenek f'isem il-Gvern Malti meta attenda l-laqgħa tal-Ecofin. Ftit ta' żmien ilu Lorenz Gonzik immexxa riforma tal-pensjonijiet u kien qal li l-età tal-irtirar mhux ser tiżdied minn 65.